Fl-ewwel fażi tal-proġett Timsida Creek li beda ftit tal-ġimgħat ilu li għaddej b'ritmu maġġel, il-periti spjegaw fid-dettall lill-Ministru Chris Bonet u lill-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Verlu kif is-sitt tal-kostruzzjoni ġie mdawwar pannelli tal-konkos għolien 2 metri filwaqt li nħolqot rotta pedonali segretata madwar is-sit biex tħares is-sigurtà ta' dawk li għaddu minn din iż-żona. Bħalissa tisiru xogħlijiet preparatorji li jkonsistu minn 86 pilastru mdaħħlin fl-art li se jkunu l-bażi tal-bini tat-triq il-ġdida li taqqad ix-xatta tal-Ġbiex ma' dik ta' tal-Pjetà. Din iż-żona qed titpoġġew ukoll diversi sheet piles fl-art biex jiffurmaw il-kanal tal-ilma waqt li tiġi msaħħaħ il-mol tal-madwar biex jiffaċilita aktar tagħmir din il-parti tal-imsida. Fil-jiem li ġejjin se titneħħa parti mis-Central Sif ta' triq Mikilantov Vassalli biex jinfetaħ spazju għal żewġ korsijiet temporani fid-direzzjoni lil bypass tal-Birkirkara. Din il-modifika waħda meħtieġa biex jibda x-xogħol ta' tiswieq fil-qiegħtan ta' din it-triq. Wara dan se tibda fażi oħra tal-proġett fejn se jsir tħaffir madwar il-monument tal-ħaddiema biex isir it-ħejja neċessarji l-kanal tal-ilma li ħajjiġi ffurmat biex jevita għarar fiż-żona. Minn barra dan se tiġi ffurmata wkoll triq temporanja bejn il-monument tal-ħaddiem u l-bandi bilan li tfaċilita l-aċċess tal dawk li vvjaġġaw lejn triq Darġan li ma tibdil fir-rotta kruċjali biex jibdew ix-xogħlijiet neċessarji u tinbena triq li taqqad triq ix-xaft tal-Pjetà ma' triq Mikilanton Vassalli. Il-Ministru Bonet esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-progress li sar s'issa fuq dan il-proġett, filwaqt li anke rringrazzja l-komunità Miżidjana tal-kooperazzjoni li qed juru biex dan il-proġett tant bżonjus jista' jsir. Faħħar ukoll il-ftuħ ta' parkeġġ pubbliku temporanju ġdid ta' 70 spazju fit-triq Clarence għall-komunità Miżidjana fejn dan se jikkompensa t-telfa ta' spazji ta' parkeġġ madwar is-sit kawża tax-xogħlijiet u b'hekk tiġi mitigata din l-isfida. Dal-proġett ilu diġà għaddej xahar u nofs u f'dan ix-xahar u nofs rajna il-pass tax-xogħol miexi b'mod regolari. Qed isir xogħol importanti ħafna faċċata tal-Knisja tal-Imsida kif qed naraw u issa wara l-festi nkunu qegħdin nibdew fażi oħra ta' dan il-proġett li tidħol propju fil-qalba ta' fejn hemm il-monument tal-ħaddiema. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta żied li jgħid li t-tim iddedikat qed jagħmel passi sinifikanti fuq dan il-proġett trasformattiv. Attenti ħafna li waqt li qed isir ix-xogħol noqogħdu attenti wkoll il-komunità kemm residenzjali kif ukoll kummerċjali tal-Imsida tibqa' għaddejja bir-ritmu tagħha propju hawnhekk fejn insabu bħalissa eventwalment se jkollna waħda mill-akbar pjazzezz ġewwa il-pajjiż għaliex dan huwa proġett mhux biss ta' infrastruttura stradali imma wkoll huwa proġett ta' spazji miftuħa.